L-eks segretarju ġenerali tal-Partit Laburista Jimmy Magro reġa' sab ruħu l-qorti fejn ġie akkużat bi frodi relatata ma' użu ħażin ta' fondi tal-Unjoni Ewropea li ma' fondi ammontaw għal madwar 20,000 euro. Dan wara li f'April li għadda huwa kien ġie kundannat 4 snin u 8 xhur ħabs wara l-instab ħati ta' korruzzjoni, hekk kif kien talab tixħim ta' 25,000 euro biskambju sabiex hemm lill-applikant jikseb kuntratt pubbliku ta' 250,000 euro għal tamir għal ġbir tal-iskart fl-2014. Issa dan it-tieni każ jirrigwarda l-perjodu bejn l-2010 u l-2015. Iżda l-informazzjoni provduta waqt is-seduta tal-qorti kienet waħda limitata. Id-difiża indikat li tista' tqajjem kwistjoni ta' preskrizzjoni f'seduta futura wara li tanalizza b'mod aktar profond l-akkużi differenti li qed jiffaċċja l-akkużat li tressaq b'ċitazzjoni. Jimmy Magro wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih. Kevin Kalleja, rappreżentant mid-Dipartiment tal-Verifika Interna u l-Investigazzjonijiet, xedt fil-qorti u preżenta rapport ta' investigazzjoni finanzjarja dwar allegazzjonijiet ta' użu manipulat ta' fondi mill-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali. Ir-rapport kien ġie sottomess f'Ġunju 2016 lill-eks Avukat Ġenerali Peter Grech, illi jfisser li kellhom jgħaddu 9 snin sħaħ qabel tressaq il-qorti. Is-smieħ kien ippresedut mill-Maġistrat Ġannella Camilleri Busuttil. Il-prosekuzzjoni tmexxiet mis-Supretendent Irreni Stivala fil-waqt li l-avukati Franco De Bono, Michael Xriħa u Roberto Spiteri deru għall-akkużat.